Take Two tixtieq tirringrazzja lil Hansa Wines and Spirits, Ultimate, Nokla, Customize Nation, Snow White Meat and Poultry Market, Eden Cinemas, Fior di Vita, OK Home, VCT, CMYK. Mela għeddinaw illum għanna t-nejn minn niset jiffirmaw ruħom. Ekku. Għed jiffirmaw. Tawni karta. Mitwija biex ma narax hemm miktub. Ifhem, le mhux għalhekk tamma biex ma toħodlok spazju fuq il-mejda. Kiliewi. Li mhux se tajt kelma ħażina mġidma hemm. Eżatt. Dan il-podcast Ma nagħmilha post date. Mek set janalizza daw Jien ħana naqra kollu. Ħajara kollox mek. Għaxina ninkwita ħafna fuq li ngħid. Taf l-indunajt, issa kelli dak il-feeling. Meta ġejt inti. Le, tajjeb. Iffirmali ħadd ġejti. M'għandix ftit. Minu l-sponsor ta' Likel, Carlos. Fior di Vita, Grazzi, għandna dan Fior. il-platter sabiħ hawnhekk. Ħanibda nidej. Dan mhux qed jirrekord, jien naħseb. Bdejna diġà nirrekordjaw. Mirko, Le. fejn l-istampa? Le, inti ma taraħiex l-istampa. Le? Tittoq tara Serju lilek dal-podcast? innifsek. Dagax dak iħobb jara li l-nifsu, ġejti, iħobb jara li l-nifsu. Tinsiex tiffirmali. Oh, 7. Isma tafu tilabu għall-loba. Għas-idea Ġili rajt short. Għara ħanajdilkom, ħanibdew, leżom sekonda, ħanibdew. Qabel ma nqassam, ħantikom l-invit. Red wine or white wine? Jina red. Red wine, ħanibdew Mela, mill-lejl. ħankolkom. Tista' tħallat pa' xwebsa u dat bħal. Ma naħsibra dan huwa imbid verament preġat minn New Zealand, Pinot Noir, Punamu, jismu taf xini Punamu? Punamu! Ġemmix nejt affarijiet! Mallijat ta' dispjaċin. Għax ta' kart feliġi. Infatti. Punamu hija ġebla ħadra, it is a semi-precious stone, hemm min jgħidilha New Zealand Jade. U l-Maori, l-indiġeni ta' New Zealand kienu jużawha biex jagħmlu jikkarvjawha u jagħmlu ġewjelli minn hawnhekk. Xkultant min jiffinta daw l-ismijiet tal-affarijiet vera naqtus, jamen. Kunna faċ għandek il-xismu? Sorry. Thank you. Bnidem vera, min jiffinta daw l-ismijiet, bnidem vera, jgħala zobbu, jonjorant. Għalix. Intom tafu, per eżempju, min jibza teżisti fobja. Ma ngħidlekkom xi. Bravo. Isimgħu di. Taf li tinħossa. Qed inħossa Max. Biex juri kelmu brav. Qed inħossa Max, qed inħossa. Mela għamlina ħanibda. Aħmar. Tajjeb. Are you ready? Di, ma Fire. nafx. Tafu x'jedula min jibża fear of long words? Fear of long words. Vera jew. Fear of long words. Xi kelma ma tispiċċa qatt ovvjament. X'inhi? U xedik mhux vera. Mhux l-ostja. Ġifieri mhux vera. X'inhi mela? Hippopotomonstorosis quipedelaulipphobia. Dajjex il-marsa. Segwini, Max. Għantu kames karti Kiku għat li fear of Carlos! hippopotamus. Carlos! Intom għaw għandkom ADHD u kol pa Carlos. Jina serja. Carlos, bila. Għalx ħat il-karti. Għan ispiegalom. Ħamela qata. Ej, qassam. Ħajkolkom ħames karti kull wieħed. 5. 5. Issa bil-mistoqsijiet. Dawk il-mistoqsijiet tistaw tindirizzawhom il-min tridu. Issa, ma sib se jkun il-każ, imma jekk hemm domanda li ma tix twieġeb x'ħadd jagħmilha lilek, tista' tieħu l-karta sewda. Huma għarda. Le, dawk mhux mistoqsijiet, dawk pereżempju bellaħħal il-ħaddieħor. Jew weġġibha bil-fors. Tista' ddur fuqek, guys. Tista' ddur fuqek, alright? Fadlikom waħda. Tiegħi fejn huma ora. Dawn huma tiegħek Karun. Alright? Intaf xinajt li laqqas intro laqqas xejja. Bilħa, thank you, Max, sigla. Ideja ta' xejja. Sigla, għandhom sigla daw. Najdek għandna. Ixrob. Dan huwa l-ewwel episod ta' season Jimma 2. Għadhom jibdew tiġabdew season 2. Tana. Għadhom jibdew tiġabdew season 2. Għadhom l-asjabel 2. Ma season 12 un bat. Kemm 12? Mela kull meta toħorġu kull jum. Le, aħnina, ġostax ma taranix ma jfissirx ma konniex hemm. Quite new, ġifieri aħna kemm wasalna. Ma season kemm hu season? 12 episodes. Għalhekk aħna din diġà 22, so technically għamlu daqsna. Għana 22 episodes. Daħiru, qabel għax joħorġu. Le, għana minna 12, issa d-dejna 12. Mela,
Qed nagħmluhom pjaċir. L-iktar inċident imbarazzanti fil-kamra tas-sodda. U minn ħassasir. L-iktar inċident imbarazzanti għalija. Jew inkella relatat ma l-affarijiet li jsiru fil-kamra tas-sodda, Mela, forsi mhux għajlek, bil-fors di- fil-kamra di- tas-sodda, seta' sar x'imkien ieħor. Di żgur qiegħda, there's no Tough, doubt tough. about it, u di ħalli. Lil-Max indirizzajta ġifieri. Trid tirrispondi intu Le, kurżità. Daħalit li lasting effect da hemm ġo sajki tiegħi hemm. Nistra. La serja l-biċċa. Dana, x'naqra x'aktar x'naqra xi ċamma ta' Kristu, imma Griega. ma ġara xejn. Le, ma jiena dab niftakar kont, konna din fil-bidu ta' relazzjoni. Di jista' jkun qed ta' fil-show tagħna mix-xert. Konna din fil-bidu ta' relazzjoni, konna għadna kif tħanna ngħixu fl-imkien, jiena mara tħanna ngħixu fl-imkien mal-ewwel. Okay. Within 3 months, 6 months we were living Kif together. iltqajtu? Tqajna xogħol antik. Għana fl-imkien, jinsertajt U inti jiena. tħaltilha jew spiex ta' jew nasu. Le, jiena l-move maker. Ej, inti, l-inizjattiva ħatta inti. Tant mandunaċ, darba li ħriġna ħazbet li jiena kont iffissat fil-ħabiba tagħha. Okay. Fil she wasn't sure li vera tipo Mela- jiena interess fiha. Move maker mhux daqshekk. Le, hopeless. Hopeless. Lej kont se ngħid saħt il-kont se Le, ngħid le, il-sot sorry, saħt. jiena vera kont qed nipprova, jiena vera minix player. Le, il-game tagħna jekk ġieli rajtu Zero l-podcast game. tagħna il-game tagħna zero. Jiena darba minnhom kelli idea tal-game. Darba kien hemm waħda kienet gustuża konna żgħar, offrit li sigarett. Tost, jgħet idea tajba di, daħlet idea ġo rasi. Ta' parsa ħat offri li sigarett. Jiena mur biex nieħu wieħed mis-sigarett ma kontx impejjeb. Ħsibt ġo rasi, ngħid nodi sigarett, nidra le, thank you. ċajta tajba dik, fil-prontet. Le. Ta' nej. Mela battila sidira ġabilta. Mela fl-axħar sekonda dort u għamiltila U niflaħ, ċajta tajba. ċajta tajba di bel. Għamilt hit bi għadi. Għabbejta, Le, il-game tagħna She never spoke to me again. I have Exactly, with no objections, ġivien qabel. Yeah, yeah. Imma leva ma kelli xi game, ġviri, kont very straight and forward maħħa jemma nafx indura u għalek naħseb jena xili nabbil marati għaj, għax il-marati għaj, manda lebda tip ta' Gosti. tutto rispetto lejkom għal amantin, da tip ta' fucking games u mind games u yes. ħan mussa nibatlu issa, xjaħseb li rridu is u għastja ħan nibatlu dan, ħan nibatlu message ... ħaj u nara xjajli. Għettejt l-foreigners huma easy, jekk inti, Laqqas. Laqqas. Mela Imma ġast tifhem- il-marati tifhemnet il-mara tiegħek, In ġenerali, differenti. xej, ġast tinduna li qed tmur tiekol, iva, reddit laqna. Mhux ħafna. Easy to Not deal now, with, maybe next week, u tinduna li next week vera setat għalitlek ma tistax, għax wisk mini, u mbagħad il-ħabiba tiegħek tiġi tgħidlek isma' dik trid tagħmel ma tridx tgħidlek. Il-stream. You know what I'm talking about, dar ħafna ħessil, this li mejn. Yeah, ma tantx, ma tantx. In-anyways, insomma, konna fil-bidu Yeah, tal-relazz. Ma kanx kellek minnhom? Daw it-tip tal-op, le, ta' Illa kelli. Lex Carlos jaqtaħom l-ewwel barra. jimma tantx. So, Jimma li Ma li jsom loba, baj. So, that's the best way forward. Issa Le, għoddi le. ma laħares nifirdu jena l-mara. għax Le, le, le. Kiku għaddi. Kieku għed li nitlaq il-tiegħu nħorġu fil-karriera u għed. Għaw, xedu l-omaw, kow, għaw, xedu. Fucking għajdu lu dak. Enti jommin tiġi Kom miħaj. il-short at that O stage. malon ikrufleta. Lejle, għedlek nużaw bħala jek, taf kif għaj sidekicks. Agreed. Imma sekonda, risposta sħal. Le, Parla ħafna ta' jekk Ejja, nara l-indumu jina rajt il-podcast. Għanna fil-bidu, kelli ġurnata, jien dak iż-żmien konti għad xogħol full time, konti għad nitrenja futbol mal-Marsa, konti għad indoq il-bench 3 darbiet 4 fil-ġimgħa, konti għad għaddej ziffa. U kelli ġurnata kon mejjet, wasalt id-darb xil-10 nofsa bil-lejl qed illalla u jiena u tila lift kont sfinit. Qed illalla kemm m'għandix abdet naħx il-lejla. Konna għadna Mela dak kull-jum. kon għandna fil-bidu. Fil-bidu, net, Fil-bidu, yes. Xiex kol jom taħxien kont. Fil-bidu, no għet 3 xhur 6, għandna kif iġibu post ġdid. Maħon ċekta. Tejt morem. Jien kont naħxelejn norqot tlieta ġiġi. Jien ma għandikx. U 3 jien norqot mux 3 jien. Ma tarax.
Traġedja. It was bunny time. Nasekku, yes. U nitla l-fuq, insomma, u niftaħu nsib balla xemat kull-imkien. Sensual music, taw xalla tijaj. U toħroġ li l-mara li jibsab secret lingerie, mara tixtri miskina xaħġa biex surprises mi. Għaxe misjatek. U jena, Inti riħata mizza wara riħata mizzaħ. Wow! Kem għandi aptit palissa. Għamur ninħasel u l-mortejja sirbi. Ejja! U jena ma nafx intom. Imma jena wara session training. U diġa mux jgħadxi wellen, mux diġa jgħadxi wizgbir. Min dalla pel Mike jisili, wara session training u ġiri. Niftakru il-karattru Alf. Wara training. Provajt xorta jiena għetħan iprofa nidħol fija, ma rnexxili b'xej, ġifiri, jibbat I came more anxious, more anxiety. Loop, miskina ma għalit li xej, jimmandu najt li xifej ta' bit embarrassed, għax provat tagħmel kollox fucking spectacular. U rrid ngħid xi ħaġa fuq għadex di ħafna raġel pereżempju jkunu imbarazzati, ma għall-mara mhux għax tkun imbarazzata ar-raġel biss. Jikun hemm dik ħsieb ta' m'għadux iridni. Mhux hekku. He's not excited by me, 100%. Tifhem, it's not like oh my god. Meta jkolli aptit il-mara tenduna x'wara 5 sekondi. Imma darba dikont tettielet l-istorja li nammetti, bro. Imma dejjem. Ġila 10. Ġili 10. Da mhux vera. Ma darba. Go ahead, guys, please. Darba niftakar konnet nippruvaw tfal dik vera kienet esperjenza gravi men. Meta tibda tipprova tfal. Għax is-seks jiġi men numbad bżonn mhux eżin. Seks huwa bżonn. Yes, imma jiġi mhux eżatt. not pleasure. Li kemm il-darba let's face it, is-saħna rġiel. Kemm il-darba de anke inti għadek kemetta m'għandix abtet timur naħxi lejla. Jindaqs ma smajta man traġel. Anke qatt ma Le, ma jiena kelli l-impressjoni li l-irġiel dejjem iridu. Le, believe me. That's quite relieving. Jiena sepp kulħadd li differenti hu. Mhux konsinserta, I mean. Jekk ikun xi wieħed aħna konna miż-żewġin, allura sex was quite easy, jekk għandek aptit tittant mara u daqshekk. Allura imma dakinhar kien ġie ċordu, I'm ovulating u let's do it, it's baby dance. Baby dance. Baby dance, konna nedu. X'inedi? Għax aħna rridu la baby dance, meta tkun qed nagħmel għall-baby, meta tkun qed taħxi għall-pjaċiri naħxu. Għandek il-baby dance, baby dance tkun iktar. Aħna not ain li ngħiduha. Tajba dik is-saġġietek jew ġili għatab. Dik is-saġġietek jew ġili. Nasab is-saġġiet spirtu pronti. Jagħmel minn tajjeb. Jekk żejjen aktar ma nixtiex. Ma nixtiex nispiċċa single. U niftakar ġifieri kienet sħana men. Imma sħana. U niftakar ma bedix elaħħaq lejsi men, kienet xi heat wave. U ma stajċ. Ma stajċ men. Fisħana tremenda. U literally like this is scientific. Tibda tħossu not joking, ġifieri, tibda tħossu jirtab fejn mhux suppost jirtab. Mhux hekk għax ġifieri għaddej u qed jirtab bis-sħana x'int qed tikkonċentra fuq l-ara. Ejja tippanikja. L-ara niżel ġojnija. Eżatt. Ma nistax. Jiena rani njera. Ixħal lejsi ja brother. Għaddej lejsi. Nizlu. Dakka tanta sana tixxelu ħuġġil ġawek jiksaħ. Relax. U ġifiri kienet imbarazzanti u kelli ngħidilha. Ettela Steph, sorry men. Mhux irnexxieli. Minn dakinhar law lejsi dejjem jiġi preparazzija qabel on 16 id-daru tajf. Tindura mit-tempera tajt. Kemm hawn bart oret illum għandix nagħmel. Illum għandix nagħmel. Għandix nagħmel. Naqdi trimili. Lejla overtime. Il-kontat dawn ma importax, il-lejla l-lejla over. Inti Miss Carlos. Mela. Ejja. Il-min.
Ejja, Kol ġobon ħanaħra taħt illum jien. Anka jinvert. Oh, għalissa ħanibda ħanżomma. Għin għandu l-kolesterol oli, eh? Mela. Ħansaqsi lil-JD. Il-terapija għandha tkun għal kulħadd. Xieġifieri, sorry. Terapija. Psychotherapy, Psychotherapy. Psychologist, psychotherapist, kulħadd għandu jagħmilha. Minix il-persuna li tistaqsija dik il-messaġġ. Ejni naqra Dan s-sabitti għaw il-post. Dan s-sabitti Psychotherapy. Ma xieġifieri m'għandix tkun available għal Le, taħseb li kulħadd għandu jagħmilha? Taħseb li għandu kulħadd jagħmel psychotherapy? Bżonna ġiġifieri. Jien ma naħseb. Għax jien nista' nargumenta ħilek din. Jien mhux nistaqsik jekk għandek bżonn psychotherapy, nistaqsejtek. Ma nafx nistaqsi. Taf li hemm psychotherapy hija available bħala biex tgħin. Available mhux kelma tajba. Hija qed Taħseb li hemmhekk. kulħadd għandu jagħmel psychotherapy Iġri f'ħajtu? qed tgħid kulħadd huwa għandu jiġi mela qed tistaqsini jekk Mhux naqbilx li kulħadd. obbligat. Mhux obbligat. Kulħadd għandu jesplora l-possibilità fid-dinja perfetta. li jagħmel psikoterapija biex jgħin il-saħħa mentali tiegħu. Jiena psikoterapija bidlit li ħajti u vera sebħit li l-karattru. Anka li, Minn meta anka konna li. ħustieken. Anka li il-fatt li Abigail marret psikoterapija bidlit li ħajti. Jiena qatt ma gdim ċoffa ta' xaħat u ħallejtu għalon it-triq bid-dem u mort. Ma isma' għamilt affarijiet oħra. Għamilt. Għamilt affarijiet Guys, fuq kemm tridu. Vera tajjeb dan-imbid. Tajjeb, ħafna tajjeb. Għan nisimaw risposta. Minu maħġibom sponsors tagħna wkoll. Dawn l-ħansa, guys. L-ħansa. Ija, kompli. Ma mux sponsors, semmu għetnejn komma. Immaġi fuq psychotherapy Intom ma tafux xiffaċċa jiena, ta' guys, jiena darġajt tellajt, ta' mux tijaj, għali kollu, darġajt tellajt, u minħabba fija, ta' ħazbolli mux imħabba fija, ta' ċikka, ġali saw. Laqas tar Turkija dak ant assis tork. Esorġista mill Darba t-tfal ġol knisja flok xismu bil-rasu. U jtini, għate, għate. Kontetna, I mean, entom ettejdu, bħal da, ismani, meta jasal kollok tifel u jkollu sentej, jamel testa ADHD u ekle, sentej tlieta. Illum iva. Erba. Ma dik xidej, tifla tijak ma miltiliex, kun hemm żmien, mela jgħat 3 snin jew 4 snin, illi jgħaddi bilda biex jaraw jekk għandu xi ADHD u daw l-affarijiet. Five għanda. Ma tax timxi. Jena. Normali, le? Kemm minn perikolus, Max. Jibqalek seri, jabbast. Tifgax fil-galletta, zdja. Le, ma dak baxxi. Mela dak, Inti għadek fuq 20. Baxxilu lejzi, ħajmutinna, baxxilu lejzi. le, biex do rajtu, nizlu. U għax isħana, ħeġi. Le, ma mux ADHD. Fanti għanna lejsiz għaddejn. Imma xed tippon, ta' fejnu lejsili uħar, wieħed għadkom. Fu lejsiz. Insomma, anyway, sorry. Lejsiz għanu tkellmu. Rispondi l-mistoqsija, rispondi l-mistoqsija. U, ġveri, I mean, jiena xekultant nibdana il-labeling għat neħduħtu. Jiena naqbel mija fuq di. Too much. Kol kif tifel jaqbes u ADHD. Mux fuq l-spektrum għawek u naqbel. Tfal, Imma psychotherapy differenti fis-sens. U hija ma, all right, okay, għandek tamel test biex tarjek għandek bżon għajnuna. Ne, ma da' psychotherapy mux hekk. Ma psychotherapy mux hekk. Imma naqbel Psychotherapy mija just fuq di. għax jiena qatt ma milt, il-mara l-istess bħalek, kienet kada dejaz minn ħażin, għamlet u xi vouchers for it, I love it. I love it. Bażikament psychotherapy jeda, mill-istajt nifhem jiena. Jekk inti tixtieq tbiddel ħajtek u lest tagħmilha, Smoke. tmur Weed. tmur għand xi ħadd. Mux hekk jagħtu l-lum. Le, CBD. Ma dik ħaġa oħra. Tispjega Tmur għand xi ħadd, u toqgħod titkellem miegħu u jaf imma jgħinek nispjega. jgħid trenjat. Nispjega tu minutes. Ħaspjega tu Go minutes. for it. Ħantikom eżempju sewwa. Hemm momenti fajitna, imma tidu segu. Qed tissegwik mod ibla. Ġej parti serja, ġifieri. Ħantikom eżempju tal-proċess ta' psychotherapy. True psychotherapy, per eżempju, jien realizzajt li kun hemm momenti f'ħajti fejn jiena I react minn dik it-tifla mweġġa li kont ta' 5 snin jew ta' 3 snin. Mhux mill-adulta, per eżempju, meta kont iżgħar
konnejr. Konnejr, jew kon nibża li l-persuna tnoħarġ magħha ħajabbandunani anke jekk ma jibatlix messaġġ għal 5 sigħat. Konna Madonna. Issa dik ma kienx reazzjoni ta' adulta, kienet reazzjoni l-uġieħ kont inħossu vera. For sure you guys have these triggers as well, anyway. Le kollha għandna għandu triggers tiegħu ovvjament. Through therapy, I also managed to say, stenna dina mhux jiena da l-uġieħ li qiegħed x'imkien hemm ġew u qed iġani nirreaġixxi mhux minn dak li jien illum. Eżempju. Too complicated for me, man, honestly. Ma bażikament inta tajt li obviously your You past. just better Your past. Plays a big role in how you see your life today. Who you are. U jiena nemmen li big time li it's all about the upbringing u l-ġenituri. Oh, that is, I think, the biggest step. Zina. Politically correct. Le, mux għannajt. Missieri ġi fuq xow ta' kamjon. Salvu. Salvu. Rridu nġibu. Għaddak nitnejku biħħemerija. Dak jaqlalkom l-ura. Turuħ intuħ xabal sappa pjoħra. Nejdulu. Ninsejtu salvur. I'm not telling you. Next, spiċċa. Serjetà ġieda, just il-punt u għali anyone who wants to become better jista' jagħmilha through psychotherapy. Imma int li tixtieq tibqa'. Jista' ma jkollok xejn. Int li tixtieq tibqa'. Nixtruża kelma moħħxi kif int. Mhux hekku. Jiena il-ħaxxa li qiegħed fiha daw tagħmel dan. Ġifieri li prepara. Ġifieri moħħxi kif jien. Namel daw, Kif? Għaxandu li bħala paċi. Għandu li ġejdi. Naqla l-flus kif jien moħxien. U jina minix moħxie u naqla l-flus ċerta. Insomma, di dubju. Għalla l-sponsor ma semmi. Ħatfitu għassemma l-sponsor. Jikkur għad semmi ħansa. Muxek, eżatt. Ħansa. U ħanamlu kollox ċar da jagħmel flus għax hemm jiena valuta. Mux m'għandix dubju, bro. M'għandix dubju. Plana mek. Jien naħseb daw il-karti ma daw it-tnej ma nibżon, no me fuq. Le, korżanti. Eddumu daqshekk titkellmu fuq kull karta. Aħna relax. Skont il-konversazzjoni kif tiżviluppa. Faqqa Max. X'tikkonsidra ħansaqsi lilek ma x'ħadd. Thank you, Max. X'tikkonsidra l-akbar falliment tiegħek. Il-lost da kemmi. Kemm heavy? Ma skonna fil-tema ta' heavy bqaj zammejta hekk jiena. L-akbar falliment, Karl. Falliment ma naħsibx li għan. Dal-episode ta' dal-punt. L-opening ta' season 2. Vera mandi. Successi bis kellek jien? Le, kelli fallimenti u kelli fallimenti l-emmulaw. Ma nan left a mark ek. Ifem, per eżempju, jien għandi nistanajlek. Le, kelli fallimenti. Nistanajlek a very down moment. Limu. Meta ħriġu għamil evangelisti. Imma dak mhux falliment. L-ostra. U imma falliment finanzjarju. Allura, mhux falliment. Ġana mill-evangelisti, da kien Marta Pavla spiċċajna b'xi 40,000 minn taħt. Istja. Jiena television kulħadd jaf. Imma tal-biża. Id-drama Malta kulħadd jaf. Li tispiċċa b'40,000. Jiena kont imur McDonald's. U beda deċeduti, l-ewwel ġbina meta beda deċeduti, diqqas kienet taf. Ma nx għattila. Spiċċajna 40,000 minn taħt, bro. Wen kon naf. Ma wara. Le, kon naf qabel. Le, kon naf qabel deċeduti. ċerta? All right. Intom business partners, u xe? Mela. Healthy business. ħafna, għastaf kien. Dak għall-ares ta' mielu, mux biddek, għax mux ski, kan jahbifa kan rockets u bombi, and grenades. U l-ewel 5 episodi deċeduti li ġi wara ġevangelisti li kien dak li supposti salvana, sejr vera ħazin. Umbad ġi episode 5, umbad isu qabat umbad sploda. Salvana. Deċeduti. Ħana, jiena kont. Imma ma Deċeduti went very well. Anka U Salvana. Imma finanzjarament. Finanzjarament deċeduti Salvana. Imma evangelisti bħala production kien ħafna iktar heavy. I love it. ħafna iktar heavy minn project. Evangelisti kien jara bħala prodott kien jidher iktar fih iktar produzzjoni qawwija minn deċeduti. Deċeduti was more of a sitcom. Eżatt. Imma jien kont pereżempju McDonald's, nidħol u persuna taqdin nħares leha u le
Qed naħseb x'inhu falliment għax Le għalija dak kienet Tejra l-kexxiet. konnejra l-persuna li taqdini. Għax konna fl-kelli dak id-dejn kollu. U jmandix. U jien ma nistax naqbad u niddeċidi li nitlaq kollox u nagħmel xogħla. Jien rrid nagħmel xogħla. Għal-mettajt. Ma kollok lebda tip ta' wari. I just wanted to be like... Kieku għattara d-dazmin kont l-esta torqot ma' xi 17 l-Indjani ħorġu flet. Mirko. Too much? It's a reality, No, that's what It's a reality. Inti għandek buttuna. Realtà kera ma realtà sfortunatament. Ġifieri ma nix niftaħru. Mhux Pala poplu ma nix niftaħru. Ġina ċans għad nisfruttaw left, right and center. Ħana ċabċipa, ma insomma. Viva Malta. Ma taħsibx li dak tal-falliment? Le, ma jnaħseb falliment personali kienet Meta twelet. Le, jien għandi proġetti li ilu fuq l-iskaffa u l-verità li naħseb li sakemm ma jiġix xi miraklu da mhux ħajsir. Għax Financially? No. Il-ħin. Le, Mike, xinu l-proġett? Il-proġett hija noveli li nikteb dan il-novel minn duk li xi 22 u dejjem jidħol xi ħaġa oħra u l-verità jekk ma qbad 6 xhur men mmur waħdi maqful il-bot minn kollox dan mhux ħajsir. Allora dak huwa falliment kbir għax jiena bdejt nikteb biex nikteb dat tip ta' novels, fantasy. Jien ma naqbilx tajlu falliment, għax tajlu falliment, like you're manifesting, that's not gonna happen. Le, jiena mhux Aqbad men, fil-għadu u iktbu men. Mhux hekk nipprova nagħmel. Però l-karti vera tnieħu gost nagħmlu apparti n-nejk. Jiena dal-podcast għalija reġatani l-entużjażmu għax-xogħol. Għax jiena tkun tliftix l-entużjażmu kompletament tat-television, kompletament jaħlift daqshekk television. Għasikom xi ħaġa issa. Meta rajtu l-programm tagħna, qed xinaqa deep down in your psyche. Ma naħsibx li qalu hekk. Ara daw iż-żewġ boloħu. Le, nemnu Jiena nkun onest ngħid ċad. Konna il-lostja x'gazz u mbagħad konna that's too much. Mbagħad illallu kemm Imma nisajt gazz, però jien naħseb illi ġieli diskutejta anke meta konna too much ma kemm għandna bżonn. Imma kemm għandna bżonn. Għax dal-pajjiż għandu bżonn jaqla ġo fih men biex iqum fuq tiegħu għax Nemnu ta' nemminhom jena, għax I just wanted to hear it. Xawa jgħidu l-naber ma bdejna. Ta' ħiena di Mirko. Jiena nixtieq imma li konna programm tipo Buy to Bacon. Anka fuq temi politiċi. Fej ma niddejjaqx ngħid. Jiena intqajt ma' politika. Cannot do that shit. Isma' They won't come. Isma'ni. Le, fuq il-politiċi. Jiena aħna nitkellmu open fuq il-politiċi minnar ma nibża li għada ABC ħajqu l-vit u musejnu u ħajkoll il-problemi. Nunu l-gvern u l-politiku. Alexa bi li nagħmlu programma. Għalek joġobni podcast yourself sufficient. Ħadd ma ħajxempillek tajlek isma' ma tistax issemmi żejża fuq dak dik vera. No way, amen. Imma ħadd ma jitkellem open Malta fuq il-politika. Jiena kelli darba proġett. John Hook, le. Xorta nħoss li anka l-guess ikun it's not as transgressive as Buy to Bacon fuq is-sess. Jien nixtieq programm transgressiv Jiena kelli idea biex nagħmlu fuq il-politika. Jiena kelli idea biex nitalmu li dawn ma bnedmin normali. U ma tix tibża li jekk għax huma bnedmin normali huma bnedmin mimlin difetti. Isma' jiena tqajt ma' leader wieħed mill-political leaders. Ovvjament. Flod il-kelma insomma. Imma u metetlu għalli metetlu, għetlu xidil. Le, metetlu fuq il-program. Tana ġiviri. Għetlu taranent naħseb għetlu għadek. Għalli, ejja, għalli netħaq, għalli għetlu ejja, xedar banġibu. Għalli Malta, xiddu ejja. Ġida, u stess, għalli Malta ma nistax namela jena dik. Għax it will ruin me. Imma kemm aħna l-ura. You can't do this. Imma ħanajlek vera. Mux ħanġibu nuqot nistaqsek kif jaxxel mara jen. Ma mux ħejħal għale. Le, ma sekonda, imma vera għadna l-ura, imma jekk ma jibdewx nimbuttaw, inti timbotta ftit, imma fl-axħar jen-nis jibdew, pero ħanajdek ħagġa u koll, għaw Malta u ħafna fazzjonijiet, u ħafna li tista. Nistanajt l-ħar ħagġa. Ma tasalx ma. Għax vera f'qalbi edha. Malta għanna l-mentalità li aħna l-iskjavi tal-gvern, meta fil-fatt il-gvern huwa l-impjegat tagħna, aħna nħallsulu il-paga u dik il-mentalità tinbidel. We are the boss.
they are employed by us. And people... Issa għalaw lex nitkellem isma' naqbel miegħek 100%. 100%. Dik il-mentalità Madonna ta' slaves. Huwa fatt komplet, però l-verità hi li kemm nistaħsbu għalli aħna l-boss. Għax jiena ġieli kontra li nagħmel biċċa xogħol x'imkien jidħol il-politiku u mhux xi politiku li qatt ma smajna il-qasba ċaqċaq fuqu u qisu daħal għandna San Pietru ta' u jibelħu kif ħarsu leħ. That is the biggest problem. Dik il-problema diki. Aħna nirreveraw. Eżatt, we revere them. In-nis il-politikanti. Eżatt, baj aħna zin in general. Eżatt, burn in hell. U l-ar ħaġa li tijak għat ma jagħmlu żball. U inti dejjem moħħok f'ta' kontrik u fejn ħajżbalja. Menti ferja missa tkun l-oppost. Jiena għalija. Issa ħalija, we're not, I wouldn't consider ourselves as partisan. Lex il-kelma għal-podcast tagħna versus il-podcast tagħkom. Direct competition. We're in the same space imma għandkom tema differenti magħna. Kompletament. Ħana assumu li qegħdin komedi bħalna, jew aħna din bħalkom. Jiena xilliba niġi nitnejjek u neħesija għala inti qed taffex fil-podcast tiegħek. Mhux hekk. Jiena, why do I give a shit how you work on your side? Jiena niddejja jekk hemm JD qed jagħmel affarijiet li jiena ma nixtieqx isir, jiena tinkun kritiku. Tiegħi nifsi u tal-partit tiegħi jekk ħankun politika x'għala żobbi jekk għal Simon joqgħod bil-piġama għad-dar jew le. You know what I mean? Simon il-telaq żmien Bernard. Whoever get with the times. Tidel li tivvota lej, però minnu il-leader tan-nazzjonalisti. Naħseb to be honest, naħseb ħadd ma jaf. Naħseb ħadd ma jaf. Naħseb ħadd ma jaf dik il-problema. Qabel ma niġu kritikil. Dik il-problema. Nkun onesta. U qabel ma niġu kritikil għal tagħna stess, tad pajjiż qatt ma ħajfiq. Għax aħna kollox li nagħmlu aħna tajjeb. Il-problema mhux dik. Il-problema mhux dik. Hemm fazzjoni minnhom li huma kritiċi tagħhom stess, hemm fazzjoni l-oħra illi forget it, man. Ġifieri hemm fazzjoni l-oħra, ngħidu verità, il-Labor hemm minnhom li huma vera they are critical and they discuss, imma bad għandhom section kbira. Both of them, yes. Imma Labor għandhom iktar il-verità. Malta ħelwa, ħanerġa' ngħidha fuq il-podcast tagħkom. Mela Melux ġew jintervistawna Side Street, tafu min huwa Side Street. Waħda insomma mill-online portals. Yes. U jiena qed storja biex nitbejjel, it was a true story, illi ħanejda ċara u jimporta, illi meta kon żgħir ta' 6 jew 7 snin, ommi kienet tmur tnaddaf il-villa ta' George Abela. Okay. U jiena kont ninżel fil-pool, George Abela kien jgħidilha ħalli jom it-tifel, kont ninżel kont nagħmel balla pipi fil-pool ta' tifel li kont u bdejt ngħid min jaf Robert kemm beda jagħmel fil-pool u jaqbad il-bewl tiegħi. Il-ostra Għaddisa Madonna l-hate comments, man. Hate comments. Isni offendejtilhom. Dik li għandek. Issa di jien f'wiċċu Robert Abela qedtielu fuq ir-radio beda jitħaq. Illa l-mbagħad tiġik Mary Sammut bil-ostja profile picture bl-Ispirtu Santu jtiru bil-fjuri. Jamma ħamallu fox family. L-Ispirtu Santu fil-profile picture. Għalhekk qed ngħid, it-tnejn li huma għandhom id-die hards ma tiġix. Kunsillier ta' għalli kemm inti demel, kunsillier tal-Belt Valletta. Kunsillier mill-Belt Valletta kitib li demel. Da kunsillier. Le, we need to change. Et ngħid storja like lighten up. Laqas lighten up, man, ma nidda laqas għandek għalfej you lighten up, man. It's insane. 100%. No, it's insane. Politics Malta tal-biża. Marda. Hopefully jiena naħseb il-ġenerazzjoni ġdida wow, I have faith in them. Il-ġenerazzjoni ġdida. Yes. With the election results naħseb għandek raġun. Inti żbejja. Temnu. Lestenna ħataqs il-mistoqsija, ħatajli l-min, un bat ħanamel mentions qabel u ġibba il-persuna. Ostika minti tajba fil-cliffhangers. Brava. Di persona brava. You underestimated me ġbin. Studjat il-communication. Mela, dik ila fil-communications u television du kella Jina ma Peppi, ma Peppi. Du kella 5 kienet fuq television. Studjat mela laurea. Mela. Tifhem fil-ħabs ukoll. Ġiġa. Ġiġa tifhem. L-istorja ta' Ġiġa ta' inside out, left and right, up and down kollox ta'. Kemm il-programma Proprio kont laqti. Kemm il-programma
programma minn. Ma konċ hemm Malta ġiġa dubbe. Wasal is-survey Ġiġa. Le fi żmieni jew drogi konna nagħmlu jew fatati. U satanisti. Jew satanisti. Dik ukoll, dak kien vera Mela, popolari. ħajk tkellem JD please. Għalkom. Temmen fil-kunċett ta' soulmates u the one. U l-maħa saqsi? Il-maħa saqsi. Tista' saqsi l-kulħadd jekk. Il-Max, Il-Max, mela, stenna ħana mel il-mentions, sakemm weġibna Max. U jiena interessata ħafna ħana rsejt Max. X'mentions? Nirringrazzja lill-Ultimate ta' support tagħhom u Thank you l-Magda very tal-Kafe. much. Għajdu xtajab jew le ġejdi. Li nokla d-dizin tal-kards u l-logo, il-Customize Nation għall-istampar tal-karti u tal-li enuna fil-proġetti kollha tagħna, tajba ġbitek. OK Home għall-amara u għad-dekorazzjonijiet. Dira darbat namilom ekk, ġivi, xkun taf għalik għet namilom. VCT għaddawl, CMYK għal PVC boards, Hansa tal-li tana l-imbit, Fjord de Vita għal platters u Snow White Meat and Poultry Market. Taħxie, inti mux għettamil għalija di, għax dab dejda season u daw l-sponsors. Imma soltu najt, imma soltu, grazzi Ultimate. Imma samlitom mod iktar formali, iktar formali. Namħad kompetitur ma tana, u. Ma sibx ta' Le, ma naħsibx ta' ma naħsibx, le. Xkiku. Iċemplu Kolla del-bicċa. Noħdu għomlom issa noħdu. Kolla. Kolla noħdu għomlom ebi. Mela, X'taħseb, I'm Max? very interested in your reply. Soulmate the one. Kont vera xettiku dwar di. Kont vera naħseb li xistajtini best friends tijaj jististatini mara. Tipo, irrelevanti jekku xekku jowek. Imma Flima sens, xista tikber fis-sens li ovvjament. Le, fis-sens. Ma jistax ikun li dak jena naħseb. Jena naħseb traksa. Jena naħseb skont il-valuri ta' kull persuna. Jena għandi setta valuri li huwa per eżempju trust, li huwa honesty, respect, etc. L-opinjoni tiegħi, jekk mara li jena għadha magħha relazzjoni jew ħabib tiegħi, the same amount of value is going to be the same level. Can I come in? Immem xi ħaġa u mhux is-sess, l-intimità. Jistajti jilek dik il-ħabib? Le, ma dik kollox, dik li tista' tikmara. Ma sekund, Mhux li titfissetu li tħares fajnej xulxin u li taqra r-ruħ. Arena għatawa fil-qasi. Ejja, kopja. Intom it-neħbib, tajdu liġ li ma tajt il-qoda u ma taħxux il-lejla. ħanajdlek. Il-possibilità. Mela, dik għandha Il-possibilità li nagħmlu hekk hija equals għalkemm tagħmlu intom it-tnejn. Dik ħafna. Għandhom toba ta' solmu fjura, sorry. Mirko ġejman għant il-lejla. komplina. Il-xaqsa xarek da. Riħata ġobon tal-ħak għamil xaħġa ta' vera please ġiħ. Ejja, enti, komplinti għax. Jena, bicċa xogħol ta' soulmate. Jena mindu għajt mal-mara ek nħoss, qabel ma konċ nafsi. Xi tħoss imma differenti minn mal-ħabib tiegħek? Għax, kif kifetlek, jena għandi ħabib tiegħi best friend enormi, għandi rispett lejh, I trust him with my life, with everything. Imma xorta, il-mara għandi dik il-connection maħħa. L-intimità, L-intimità, ma nafx jekkux just l-intimità. L-intimità ġifier meta tħares fajnej xulxin and you can share silence. Imma silence ma diffiċli da. Silence. Le? Xiex sekonda. Differenti ta' anka indifferenti. Jena naħseb. Jena soulmate fil-sens. Namel 5 minuti. Jena qabel. Ħallu l-Max jitkellem, guys, ħallu l-Max jitkellem. Jena soulmate, jena li hija dik il-persuna li inti taħseb li qatt min taħassib xi ħadd. U meta ssib xi ħadd tgħid jiena marret il-ħadd iżjed. Diki. Jindika li hija s-soulmate u jiena bil-mara onestament tista' mhix tiġi l-iktar mara ħotta d-dinja rwina qudiemi. Ovvjament ħatħares tgħid il-xfaldi għandha. Imma qatt marrida over what I have now. U kemm ilek? Be it for everyday news, be it for
secrets for kollox nixtieq il-mara iżjed minn kulħadd f'kollox. Hija mhux ovvja. Imma issa So nice. inti għax u tikdibx. Ara, jekk ħatejt il-kontra li naħseb jiena ħatikdeb. Okay. Jiġifieri inti qed tara sorm sabiħ. Just stage sorm dak. Mhux tkun ħdimt bulu film ġo moħħok. Jista' jkun tagħmelek, ma jfissirx aħ tagħmilha. Le, ma tagħmilx. Ma timmaġina affarijiet ġifieri. Le, timmaġina 100% timmaġina, imma timmaġina dik is-sekonda u daqshekk. Eżatt. Qed tiżni, Nisa tal-ora. Imma kulħadd timmaġina, ma the final thought is dejjem. Le, il-mara number one. Naħseb aktar ta' valur li kollu dik li miġis kollha u jgħid le, milli kieku ma jgħid. U jiena aħna mrobbijin il-familja tagħna osti jiena m'hemm isir u ommi m'hemmx ngħidu hekk sorry ħiex ta' bidda ma bidda ħajkolli noħraġa. Erġomilha. Xiġifieri m'hemmx ngħidu. I am very strict when it comes down to loyalty or these things. There isn't Ġifieri kieku kien hemm wieħed u bistu sorry. Le, ma ġara xejn kont ħaraq. Imma m'hemm no chance. Le. Dak isib I will ma taħfir xejn. Jina fkonna fis-sakra u liħriġt u jekk inti taf li jekk tkun żibel ħadd iżbalja, mela ssir żibel. Jiena noħroġ nsir żibel u mpejjeb ma' sħabi. Jew tkunu vera l-bot minn xulxin, inti mhux qed titti attenzjoni u taqala attenzjoni ta' ieħor. Imma sekond, inti tidħol f'sitwazzjoni fejn hemm il-problemi. Iwa ħansaqsi allura, mhux dejjem hemm problemi f'relazzjonijiet. Għalija. Kollok fażijiet fej pereżempju ma tkunx qed tittija biżejjed attenzjoni. Dejjem ikun hemm da żmien jien bħalissa tgħid noffendini nora. Għaddej full on studio, għaddej full on now, għal bajtu bejk, xogħol, it's ridiculous. Ma taħfirx 100% you sure. U ma naħfirx, naħfer. Imma m'għandekx ċans nerġa' nkun miegħek. Istra. M'hemmx fucking forget it because the fact that you did it once will keep a doubt in my mind forever and ever and ever and I will never be comfortable with you. Tkun fija naħseb biex tkun 100%. Jista' jkun għandek raġun. Darba kien hemm Jista' jkun għandek raġun. Darba kien hemm membru parlamentari mara u għaltinna nkonna ftieċek u għaltinna dil-frażi. Ma jimpurtax minn fejn jiġġib l-aptit laqwa li tikol id-dar. Eżatt. Taf minni? Le mhux minni. Batnejlek. That's a very good. That's a very good. Dika tajba. Ma jimpurtax minn fejn ġib l-aptit laqwa li tikol id-dar. Min jiftaħlek l-aptit ma jimpurtax laqwa tikol id-dar. Iġveri jena l-immaġinajt il-Deniz Gafa f'kull pozizjoni ma jimpurtax laqwa li jimmur nikol id-daru. Għandi domanda oħra li għadek kemat li kont qed niddiskuti dal-ħar ma' xi ħadd. Imma jekk waqt li qed tikol id-dar qed taħseb fil-burger ta' Denis. Taf qatt ma ġrat li jistja. Ma dejqek li kull mara tagħmilha pereżempju? X'jiġifieri kull mara tagħmilha? Li kull mara tagħmilha? Li kull mara tagħmilha. Ġifieri qed torqod miegħek u taħseb. Kieku l-mara da torqod miegħi u tgħidli pereżempju Carlos. Le ma tgħidlek xejn. Ħa torqod għal dejjem il-mara. Kif tħalt fiha? Le għax impossibbli taħseb JD. Inti l-unika raġel ieħor li għandek. U jekk tajlek. Għax ma tħobbomx bil-qara ta' bil-qara korrof. Max, u jekk tajlek ħebigi. Naħseb xojos. Le, biex naħseb. Bela, tu pjaċir, la, taħseb. Nikol id-darna u ġilonu għaxorta. Baj, kollok zewġ platti fucking tortelli. Għed, mushrooms u għed kemna. La, għalli mem semin imkinsa, waħna jidu għak il-vini. Għavillek, ta' batħalla. Dak ġili kien involut fit trisim. Istra, wasanna, għaw. Xwasal, għan isma fuq trisim ta' da, xwasanna. Xaten ġassam mill-sponsor għax narmelek il-moba, għed il-trisim. M'għandix karti. Għamil trisim. Għamil trisim. M'għandix karti. Għamil trisim. Mela min imissu?
Inta bit-trisem. ċinu għaffarik xamil Talking about minimissu, meta kont minimissu ma'kom? Kont inġer, kom tidaw? Vera, xera kont vera ħazin. Le, jien kont narak vera bil-għal, anzi. Le, vera, Le, vera. vera kont Seddi speċini li ma bqajni xaxax mbad marfġa. Waqfu minimissu. Għax kienu għafu la minimissu, eżatt, orrajt. Sakarxi. Għax kienem mintu kienem il-ħabib tijak. Eżatt, Malkin. Malkin, Molden, eżatt. Mela. Minimis. Dispjaċini kien. Jena, u ħansaqsil Those spice. ħansaqsil La, xej. Le, ħansaqsil il-Max, għax kienem ħafna għajdut fil-background, u allura interessatni dil-ħagġa. Għattu t-tkelmu fuq, Le, intom dejtu t-tkelmu fuq il-ħagġa, ħan aktar fija fil-fond. Mela, kif ini il-relazzjoni tijak mal-flus? Mal-flus? Flim sensazzjoni, għax mandiġ flus. So, ma tantx relazzjoni Le, tajba. xina smajt il-JD għajt li spesta. Kem tweġġaw din Jien naf li ntqammil. Dakonur, inti iżidien, għataw, li jisek speċta, jo, tajru għamil, mux tajru, jgħat fakkarni għamil. Jina u koll. Eżat, brava. Jina, thank you tal-għet li brava. Jiena nġielet ma kullħat tal-flus. Jiena minn aqla l-kliwi. Tħulli trid. Imma jek tmisli l-kartiera, men, għax naf ġifieri. Għax di. Ma jkollok flus. Inti ħanejlek, inti. Imma taf tkun ġenerus jew le? Ma nkun ġenerus, men, taf kemm nagħmel affarijiet jien ta' karità u hekk. Le, ma taf jinnaf jekk toħroġ u tħallas għal kulħadd jew tagħmel round drink għal ħanejlek, jiena li ma nħanejlek, minn mindu jiena bdejt naħdem. Laqasik Max u l-PJ verdem xejn. Darba minnhom ħriġna l-Patrons. Darba minnhom ħriġna l-Patrons. U da għalli ġibrom round drinks u hekk. U għetlu u round drinks kam konna xie 20. Eżatt. U hekk xin għalli ġi mettjura. Għetlu xinu. Twax ħatamel minn da, jow waqfek il-gżira, erdazbu. Għaxi musa għallas medjura. U minna ġimma ma nitkelmux, ġiviri. Da se gravi, ewejja da. Edi eżagġera. Konna għadna nibdew, ma vera konna għadna nibdew bdejn Oktober. F'Disember mal-ewwel pjanaw ostja tal-Patreons tagħna pjanaw event. U marru u. Għaxan għanna Patreons, sa tasbux li għanna xe Patreons. Il-Patreons tagħna xi ħamalli mis-sawte, kollha bla perol spritz. Mela, exotic drinks bilda xedulu dak tal-minta, qas naf x'inhu qas ma nixrobx. X'mintu? Dak tal-mint, drink tal-minta u xedulu li jitfgħu l-mint ġo fiha. Kuli dak tal-mint. Ejja xedu. Margarita. Mela, €100 tellaw il-kont, drink wieħed. Imma jiena kien Imma ti tifli taf xi ton fuq u hekk bl-Excel sheet tipo? Le, iġemma ma. Iktar il-mara. Jiena non fuq kontijiet u hekk inħallas il-kontijiet u dawn l-affarijiet u mbagħad il-mara iġġemma l-affarijiet. Imma jiena anke l-mara nedilha nira stief. Importanti anke jekk jasal xi wirt jew xi ħaġa ta' xi familja. Inħobbhom il-familja daqs dawn rajnejja u mmuru nwassal il dak u li ieħor u nitbal fix-xemx inbiddel il-punchers imma jekk jasal xi ħaġa u tmisl il-but. Le. Hemmhekk aħbis imma imma taf minn fejn ġiddi għandek xi storja li naħseb ġin ta' missieri men ta' missieri hekk ukoll bħali ta' biex għax jien intom peress li twilidtu familja sinjura ma tafux ġifieri meta bniedem men. Sa 26 rabdet mal-art. Laqas kella banju, kienet titħasel fil-friskatur. Ma fej ġo villa u mal-art ta' xe. Mal-art ma mur missa. Il-madun Versace. Le, ġokeri għaw bis-serje ta' ommi vera fil-faqar. Imma mbagħad intaħt ma missierek sinjuru? Le, missieru kol kien. Imma mbagħad missieru kol ma kien sinjur, imma mbagħad għaw kienu minħanut tal-buttuni. Imminti meta twilit mbagħad. Meta twilit jiena konna okej. Okej, maħna ma kontx okej, dik il-problema. Tifhem ġinti inti kif kont? Kont okej. Le, dak okej. Jien ma kontx okej. Kont okej. Jien ommi kienet tibatni bil-lanċimita. Xogħol għaw l-iskola. Ġifieri jiena nafx ġifieri biex ikollok PlayStation
qatt mhux qatt ma xrawli. Dejjem l-aħħar wieħed tal-klassi. Eżatt, dejjem l-aħħar wieħed. Kulħadd jilab u jitkellem fuq Tekken u jiena għadni bil-microgenius Super Genius. Le tħossa dik, iżgur li tħossa, mhux ovvja. Meta tkun żgħar ma tħossiex. Għajmin tiddejjana. Ma mhux dik tħoss, inti mhux il-flus tħoss il-fatti li daw kollu jitkellmu bil għax jien għaddejt minn. Jiena sħabek jibdew jgħidu dak għax jien għandi dik u dak u jiġu bil-slippers u hekk. U tajta għandna. Jien niftakarni bis-soldini kulħadd bil-Nike hekk. Mela jiena soldini. U jiena kont Jien ommi kien tibatni St. Edwards, dik tal-oli, dik tal-skola, għalli dak iż-żmien. U aħna konna tlet taħwa hemmhekk, fi kella spiża tal-qaddisin. Fi kulħadd kif tajt inti bis-CD player żewek, kien għadni għaddej bil-liba walk. Eżatt, mhux hekk. Jiena sħabi kulħadd bl-internet id-dar u jiena għadni qed inġerreħ fuq l-antenna Siċilja. Dak segravi. Kemm kien ġalek tidaj l-antenna Siċilja. Kont wasalt fl-aqwa biċċa tagħmilek. Jien kienet il-favorita, jiena tal-ħalib konnu pjaċir. Tal-ħalib u tal-frawli. Zom. Tal-antenna Siċilja kien hemm dak ma tiftakarhom tal-una sej. Tal-1-4-4 jina naf. 1-4-4 ċaġek. Eżif xaħat bibżobbi minn numru, kif tiftakar il-numru. Għax kon niftakarom. Għax għanajdlek għalix, niftakarom. Għax ħaqqan madonċi, malli tibda l-1-4-4, jibda television. 1-4-4. Għax kullħat jibdaqbat il-telefonu bl-interference. U badda meċi 3 kwarti naqliblu biex insib il-next one li ġi tajjeb. Jena kont nidejme kienu kun hemm logħba futbol mis-siri kienu dumma jidħol kienu kun hemm Playboy Late Night flash round nofsa bil-lejl. U inti l-logħba futbol tibda fid-9 paddejja sa xil-11. Eżatt. Jamur orqod bżobbi daqs. Ma nistax. Mux ħamejdlek sorry, għax ġisirt nafa dal-axħar, issa fl-ugwaljanza, jek nitkellem ħażin, jek nejdlek, skużani, iġi qed nitrattak il-qasmenna. Di tajba tagħmel sens, inti kun hemm xi mara u tgħid żopp u tgħid skużani. Vera bla sens imma. Bla sens. Agreed. Għax mhux ugwali, hekk qed tifhem. Żopp. Brother, thank you. Thanks for that. Vera tinħossni ugwali, issa Grazzi. Kif spiċċajna mill-relazzjoni mal-flus, nisentu naw? Mal-flus li? Inti sassejt il-mistaqsija. Naf, ma kif spiċċajna bżob bil-relazzjoni. M'għandix idea. Kemm ħadd rasa. Bħall-antenna Siċilja. Ma Max li ħanajt, xandu għadha vera tajba. Top. Għaliex qed taħbihom. Tip ta' porn tara Max. Tip ta' porn nara. La, jien naqtek inti li l-ek taqta li remettu fuq xulxin. Rajt kollox u ġestax għax kurjus. Dak darba kien hemm wieħed tfani. Nummer jena minix avid porn user, vera xej. Le? Vera xej. Per eżempju, how much? Xej, nothing random li nara xej. Ma lajru, memx ċansu. Bil-1.25 jara speed. Memx ċans. Ma tox t-studja l-plot. Bis mandiġ bizzejiet ħin fħajti biex nuqot naħli nara l-porno. Mandiġ bizzejiet post fejn nara xandi tifla mara nanna. Kulħad diħelu ħireċ gaz dan kullimkien. Xfrina l-iktar nkun jgħat fi shower, għet niprepara biex imur ximkien, per eżempju podcast jismu Nikxfu l-karti, u dot il-ġerali. U bat qabel ma niġi, teħles xi ħaġa, u bat għalfej għand il-qalzi ta' taħti weħel mal-fejn. Imma, honestly vera, ma tantx if there was porn which I watched, it will be extremely conventional. Nothing here. Imma darba conventional vera. Darba rajt wieħed vera tajjeb. Da laqwa porn li qatt rajt fid-dinja u laqwa porn li qatt sar fid-dinja. Li garantilek. Ħansaqsikom minn fejn taħsbu ir-razza x'inhi? Tal-actress. Tgħid li x'inhi, maġdajek. Il-nazzjonalità. Kemm no pjaċir inġerriħ għal-pixels jien. Għal-Ċiniżi pixelated. Dak Ġappuniżi kollhom kollox pixels. Anka Ċiniżi kollhom da. Imma daw Ġappuniżi darba kelli dejt ma' waħda Ċiniża, ġifieri tant kont ossessjonat la li niżilt liba. Kollu sibgħalkom pixelated, ostja. Eżatt, ostja. Għandhom oġna. Arresta, ma dovri. Għatma rajtu da, Funny enough, they were Asian. Anyways, u hemm dawn u kien deċidiet dil-mara tintefa' fuq dara u tintefa' b'saqajja wara.
Carlos, għalix saqsejtu din mistoqsija. Tgħidli x'tefgħet xi ħaġek tbossu tiflowtja fl-arja. Le, tajba tkun proset. Konna nafu. Fatal hair dryer u ping pong. Le, biex hekk. Imma tifel għandu minn datto jkun ballunek. U jgħatik fl-ħoti. Tajb, Abigail, Tajba. Direttur tajja post Direttur tajja. Isma dijek, isma jek jiex elektoral ġbdini dejja. Kiet wizġobu. Mbaddina bditem, fett l-luwi ħed jiġi, ma titfaċċa kartuna bajt. U dana jibda u jfaqqas il-bajt fil-patata ta' dis-senjorina. Jifqal bajt. Jifqal bajt. Inti mux porra, inti cooking show. Cooking show alternattiv. Very close. Mbagħad dana he progressed. Għamel scrambled eggs. Għamel scrambled eggs. No fucking way. Ġifieri kollox bittixtis kollox, mbagħad di jiddeċidiet tipporga ġo taġel. Okay, daqsek. Max. Sajru u kienu fl-imkien. Bdew għarmenin, u Il-mistoqsija daqsek Isma, zom. Mux ħaneġaw Zom, jina meta ngħidlek. Max, tiltinna mistoqsija. Nisbaħ ħaġa li qatrajt f'ħajti. Importanti ngħidlek. Maħjar mill-video tat-tiċ. Meta ngħidlek ċertu affarijiet ma nistgħux nagħmluhom fuq il-podcast tagħna ma jfissirx tista' fuq podcast ta' ħadd ieħor tagħmelhom. Għandkom viral clip ta' Cristobal, guys. Tafu tiġu cancelled? Għandkom viral clip ta' Cristobal. Riċetta ġdida, Omelette Down Under. Emissu. Ladies and gentlemen, Omelette Down Under. Imma di tal-canceling taqridni. Xini? Mhux cancelling. Tal-canceling taqridni. Dil-mentalità. Di tal-canceling what you have to do about it is ignore it, u daqsek, x'important. Cancel me, thank you very much, bye. No, it's not that simple. Why? There are big comedians that have been cancelled. Who? Barra minn Malta. Min? Louis C.K. per eżempju. Oh, sure, CK, he's back and riding. He's back. Imma- He got cancelled, it's true. He got cancelled. Imma zom dakka qabbat iġġerja qudiem in-nies ta' There's a reason why. differenza enormi. Iwa. Pruvaw ikkanċellaw il-Met-Rajf, per eżempju. Mela. Saħħu iktar. Mux hekk, you cannot cancel someone as she is saying, if I'm jokes and comedy u stand-up, jiena ma naqbilx magħha li għandu jkun by far, they are huma il-metrika tas-soċjetà u għandhom dmir illi jippuxxaw. Jien nemmina, jiena nħobb stand-up comedians ġifieri tal-bliħ. Imma Louis C.K. is a different situation. Zela ftit. Zela. Jiena nisallum Imma imbella. ġifri jekk tiżloq you are Jiena cancelled. nisallum imbellaħ kemm hemm nies u ħanejda ċara kristall. Kif bil-mod ta' kif zela. Eżatt. Imma cancelled. Per eżempju hemm wieħed. Le, ma Le, cancelled. ma jekk inti għattajt, imma jekk inti għandek ir-rutin. Promoters don't get removed. Eżatt, fimt. Jekk inti għandek ir-rutin tiegħek, il-stand-up rutin tiegħek, jew qed taqla lil kulħadd is one thing. Imma jekk mbagħad tagħmel, ġerri. Għamilt fuck up. Eżatt, għamilt fuck up, that's something completely different. There you I don't believe li għax tagħmel fuck up, you're like off the... Imma sekonda, kemm never. Jiddependix fuck up. Eżatt, jiddependix Jiddependix fuck up ta'. Dana Jiena sallum il-ġurnata, aħna nitkellmu bejnietna u nitbelħu kemm hawn nies ignoranti. Le, ħafna. Illi ngħidu imma x'ignoranti. Ignoranza. Mela għandna persuna sewda qudiemna. Qed titħaq magħna. Qed ngħidu a racist joke kull imkien issir di fid-dinja. Mhux ovvja. Suet stess jitnejku bil-razza tagħhom stess. Yes. Like, we do with our own shit. Ġifieri mhux kulħadd l-istess. U mhux hekk. Qed titħaq magħna di u ħadd ieħor jgħidlek l-razzizmu. Oh, le, daqskemm tiġri men, daqskemm tiġri. Kemm nobodhom. Nobodhom, men, għax huma jkunu razzisti probabbli. Mhux għalhekk. Ġejdi aħna kellna song, Le, mhux razzisti għal-ministru kien ikonna is-song sewa il-da. U kien jisimha Basta nemmnu fil-bambin. U di kienet kollha l-song. Il-inti tajt u li kienet L-idea. L-idea ta' song kienet il-inti temmen fil-bambina, ma' mbagħad minn taħt ipokrezija tfotti taħt għandna bikol. Nistanna Għallunna x'issa tejk tuħadu kontra l-bambin. X'il-lost jattajt. Ismaħħa song. Imma nistanna ċaġa li għal JD li Because it's the easy thing to do. Nistanna ċaħġa jiena daw in-nies mhux ikunu razzisti huma għax jħobbu the self-righteous. Ukoll? U jiena bħalissa għandna l-marda ta' self-righteous. Big time. U jien inħoss self-righteous, grounded in resentment. Isma' jiena taf minn naħdem. Superiori. Jiena għandi Martina.
U għandha l-sħaba. Ġifieri, Martina ħabbatana kbira. Martina, Martina. Li mux Martina, Martina, s-fajn. Imma għandha ċertu sħaba ta' tipo taf kif daw li nazjonalisti. Min daw li jkunu dak iċibtaw. I'm better than you. Bite and bacon. Oh my God. Oh my God. What a Really ħamalli ma doffi. Apparentament hemm waħda. Għadem għarru daru jardaw. Mhix hekk proset. Mhux hekk vera. Għax daw ikunu l-iktar nis li jardaw. Mhux hekk. Roħ dan il-podcast. Hemm waħda naħdem miegħi. Apparentament fuq taħxi videos tagħna qed nitkellmu fuq something sexual, ovvjament, għax aħna we delve deep into this subject. Xalina, m'hemm xejn tabu. Sorry, skuża. M'għandu jkun hemm xejn tabu. Yes. Mistoqsija, tabu, laqwa li m'hemmx obviously hate shit going on. Mhux hekk. I agree. Eżatt, proset. U hemm waħda miskum tistħu daw l-affarijiet, daru każa tgħid daw l-affarijiet quddiem in-nies, etc. U ort kellimt il-waħda ta' das-solar fejn taħdem dilik ħalet il-kumment taħt waħda minn tagħna. Ettela jien mortu waħda jien, ma konxna, ettela isma. Ettela jena smajt li għandko għax ġiet għattaj li proset tal-program. Ettela thank you, ma jena smajt li hemm xi ħadd fit-tim tiegħek. Ma tantx joġbu l-program u qed jgħid kitab kontrina fuq il-Facebook. Għalet li jiena kont hija. Ġej tajt li proset issa. Qed taqla l-ħara tipo wara dari, tipo jiena kont ettela vera. Issa di. Fil-parti ta' summer ġifiri b'sidra barra bis-saron kollox ġorba ta' sorma xi darba bis-saron kull fishnet ġifiri jisom il-fishnet jisu tal-basketball. Tista' tara kollox ostja spjegat xoffa hekk b'xi botox ma nafxiex. Mhux botox dak filler. Whatever it is, filler. Biex ngħinek botox għal hawnhekk. M'għandix idea x'tam. Għandha żgor botox u silikon. Inti għandek taħdem magħha. Titanium kollox għandha, Għandek taħdem magħha il-persuna inti. Le, ma le. Tista' tarax għax li diet da, le. Inta ħajkollok mort tiffaċċja. Eżatt. Provide number 1 to 1 ġed jaħseb ġo moħħu, ma verni ġiet nejjek. Għax dak kien assist, tilla naħseb inti kuljum rożarju tajt u bil-lejl il-boyfriend ma tmurx qabel ma jorqod tagħmlu kiskis mar-ras naħseb jiena ma tagħmlux. Għadet titħa. Le dal-affarijiet jiena le tal-qed le. Kulħadd irida tal-Anġlu. Mentri daka xi ħadd qalli, xi ħadd batli, ħabib tagħna jem xars ta' fuq ukoll, għalli l-Vox Pop li għamiltu intom, għamilna Vox Pop minux. Konna, Rendi, għax aħna studi tagħna, Rendi kien hemm Rendi għadin intom. Eżatt, kien hemm l-elections dakinhar tal-MPs, whatever, uħriġna aħna bħala publicity stunt qed naħantuhom naqa' free donuts, free egg, u nieħdu naqa' content, ċajt. U ovvjament iċ-ċajtana, iċ-ċajt Malti, ċajt komuni. U sib għalli il-kelma blizzat għalli General Maltese Comedy Unlocked għalli, u vera, xaħna rejna li kullħat, kull mara, xieħa, young, whatever, they all were game with our jokes. Imma mbata nawzi ġifiri bej sħabhom missum jistu dawk xie. Everyone has it inside them, just għandha problema, ma nafx għala, niddej unru għan-nis. Għallulna ma jistħux n-nisa ta'kom ma tistħix tejdaw l-affarijiet in public, nistħijina xala zobbi minnek, x'tasib fuqi. Jekk il-mara taf, l-ikbar persona li jena nirrispetta u jena nixtieq rispett minn għanda. Jekk di ma tatix kasu tuħu pjaċir li qed nagħmel jien. Għaliex jiena. X'jien xala zobbi minnek. I like. L-intimità jedulek. Jedulek. Għasibta qed titnejjek għax inna l-ewwel. Le, jedulek l-intimità bejnek u bejn il-maranda sigrid bejniet. U laqqasek, laqqas jħabba fek, ġasta xaru kaza. Ma mux għed jitkellem fuq l-intimità, u għed jitkellem l-humor tagħna huwa dak, letteralment. Imma jiena per eżempju li għeddik l-istorja ta' li raqad li waqt li kont qed naħxi ġifiera l-jom dik inti ma dik l-istorja għandha tkun bejnek u bejn il-mara biss. Eżef qatt ma ġrat il-kulħaddi tal-età tiegħi.
jekk imqarent persuna waħda bl-istorja tiegħek sewwa. Mhux hekk xieħdu l-Viagra, kif tidninni? White Saraba! Qed tissemmi dik, qed tissemmi impressjonanti, mhux hekk. Mux hekk, għax sera l-għaraw dal-podcast. Charles, mux bħalek, mux inbis, Charles, għamil kura, Charles. Isma, għana tagħmel dik, tajba. U ħajkolkom minna di, mux probabli tiġant, u tiġakelkom. U le tiġan. Immentom bħala komedi, apparti deċeduti, intom ma kontux tidru f'deċeduti, le? Intom producers. So you are not in the spotlight, so n-nis ma jġux prosu tu deċeduti li faħna tal-entertainment li faħna. Ma eżatt, kemm qed nirċievu nies vera, u il-ħin kollha aħħar darba ftit ġi wieħed qalli men għalli kont għaddej minn depression u mnalla kontu. Vera qed ikonna balla nies, u nurkom il-messaġġi. Jien ma nafx intom, ma onestament naħseb l-iktar ħaġa sabiħa hija dik li kien jiġu nies fuq okej daħna konna waqt deċeduti kien jgħidu li ħafna, speċjalment waqt deċeduti. Konna mar ħafna l-isptar. Ħabba li komedi tidħol fid-dar tagħhom u tagħmilhom kuntenti. Mhux hekk. Iltqajna mal-familja kollha, konna niraqdu kollha u fil-deċeduti kemm naraw. Anka l-isptar. Soddisfazzjon, għax il-flus. Ħajkolli waqaf, ħajkolli. Mela, Carlo daqsek, Max ħasaqsi mistoqsija radija DJ. Najma ħej. Max ħasaqsi ħatar mistoqsija, mbagħad ħanaqtaw biex nuħdu l-kafe, fimtak? Int ħasaqsi mistoqsija lili. Jien taf kemm ma nixxob jiena jmiss. Tajjeb dal-imbit, guys, tajjeb. Vera tajjeb, għaraftu sej. Il-cliffhanger. Dana, guys, ħanajdu Pinot Noir. Jekk ma ta' New Zealand dan. U għanna l-abjad ma daqtniex l-abjad, next time għandu l-abjad. Ismani, Max ħajsaqs il-mistoqsija, pero mux ħanweġbuha għal naqtaw. Għal-kafe sawa. Grazzi l-Abigail mela. Oh god. Yes, Max. Do you prefer slow and sensual or hot and intense? I like that. Back on Nix full karti. OK Home, Panta Road Lija, okhome.com.mt. Tasty barbecued pork and apple burger and chunky beef burgers, simply irresistible. Snow White Meat and Poultry Market Imjar. Shop online at www.snowwhite.com.mt. Quality Projects Malta, kontratturi turnkey għal kull tip ta' xogħlijiet. Issa qed joffru servizz ġdid. Ser tixtri proprjetà? Għamel l-għażla qlija. Ikkonsulta magħna biex tiskopri spejjeż jew alterazzjonijiet li jista' jkunu neċessarji qabel ma tagħlaq ix-xirja biex isserraħ rasek li m'hemmx spejjeż moħbija jew żejda. Aħna niġu fuq il-post fejn nagħmlu analiżi teknika u professjonali u nagħtuk rapport bil-miktub. Għal aktar informazzjoni ċemplulna fuq in-numru li qed jidher bħalissa. Ħadna l-kafe, għadna ġejna. Thank you, Ultimate tal-kafe. Thank you, Ultimate. Issa Max saqsini. Zibele. Zibele inti. Bidlet ta' tsimbejt. Jien kompra nixrob. L-lejl għandek ċans nerdalek it-toqba ta' sorma. Ma fsitx. Kont se ngħidu attenta x'imbagħad ma tkunx taf xettaj. Nafu qabel ġifieri. Komplejna. Do you prefer slow and sensual or hot? Sensual or hot and intense? X'taħseb? Jien naħseb inti hot and intense, man. Inti naqtek. Bil-lasta ta' xkupa? Eżatt, ostja. Bil-lasta ta' xkupa. Xara għalek inta. No, ma bil-lasta ta' xkupa. Jina ġejta u mistid, għandi dritt nitkellem. A gentleman will never kiss and tell. Eżattu. Ġieli, tħalt fil-shower, fil-banju u sibta tilab ma' shower. Le. Imma nsejt, 20 sen ilu. Jina ma dak it-tip. Jina għandi 52 l-memorja tibda titlata, bro. Jina ma dak it-tip, tipo, tkun edha għajna f'kollox bil-mot u le marriċ. U f'daqqa wahda, le marriċ, ma mbagħad timza kutru mbajsa u taqbes fuq u taqbad. Dak it-tip, zero to hero. Pjuttost analiżi preċiża. Meta tintilef. Le. Fil-fatt jużat il-kelma analiżi. Kemm tittoqgħod attent. Freudian slip Rajt nitajjeb. X'inhi hija mara, x'inhi dak li Inti għejt il-verità, inti waħda minn dawk illi wara li tlesti konna mbajdu l-ħitan wara.
Isma da bajtu bacon, jonx full karti. Intom ġibtu għabidejkom. Għeddu vera gost. Jena ġbun it-tnej. Sawa? Imma jkolli nażel il-hotel. Jisa sejtek mistoqsija oħra. Jiena meta. Imma li xidbajjat, xikun ġara? Alright, ma ħanitilek. Xikun ġara mal-ħajt? Mela, ħanajdlek. Meta tlesti ir-raġel, jew il-boyfriend, jew whoever. Ħares li ħajtu jgħid ara għandi lik diħel minn ximkien. U minn fej kun ġidda? Għandi l-air-condition naħseb il-pipe infaq. Għati għattaj. Ma stenna, jimma għandi air-condition. Data fuq. Xikun ġara, ma xi ma nifhimx. Inti meta tlesti. Mirka x'ħan għamel. Le, minix. Ma saraħt li rasi. Imma jena namra dak it-tip li anki bil-perioda jaħamorru jes. Ejja, eġri. Skont li ma fazi fi relazzjoni sewa mek. Very true. Carlos għet juqot kwietu, jena vera kwietu. Imma Jena mux ex-boyfriend taħħata, jena ex-boyfriend. Imma Max vera met analizi preċiza, da kif jaf li verek. Tibda slow un battaqleb. Anka le, anka nqa boundaries un ta' tittaħdem, X-boundaries? Tittaħdem sa' kem tasal. Mux tipo jidħol, hello, welcome home. Tistinka. Isma naqalob tajjeb, naqalob fil-bidu tajjeb. It's exciting. Le, da l-lob, le, jenet najt, il-lob. Le, dik il-ħagġa li. Le, ġejdi, il-lob ta' qabel il-lob et najt. Il-lob ta' qabel il-lob. Dik il-naqra, mela, inti bdejt tejt l-ew. Foka fuq il-mistoqsija li. Inti bdejt tejt l-ew, li id-dejk dak il-ċertu tiftaħlob, you have to work for it, tipo, di tamela. Le! Zom sekund, għax mux għed nifem ta' Le, u għet jgħajt il-lob ta' tidni ma maturinix, mux għet najt. Jgħet najt irrit nara ridek xew le. Jien onesta nkun mija. Ġi tistaqsib li dam jurik zobbu la għalek. Le, irrit nara kif timur mijaj, kif jek tafx titkellem. You're not going to put out straight away. No, I have to see whether you can seduce me. Nkella, if it's gonna be worth my time after all, and my energy. Alija, mind is very important. Yes. Mind is super. Mind? Yes. You have to connect on a mental level. Le, jek memx mind, forget it. Ista jkun mola u Għandek chance. Tajjeb, that's a good. Mentri aesthetically ma ta' trait. Aesthetically xej, ma tix kas. Ma ta' tix kas aesthetically? Min kollox. Rinġi kol dan id-danejt. Għajġi kol dan. Le, esma. Inta xie xazlitek inti, għaj xie xazlitek. Host intelligent. Għajlek di, għaxin id-danejt kultant. Aħna kenna mazzess fuq show, kenna Rachel Take, u l-kaffa, u għodu nitkellmu għek, taf kif. Id-danejt, imma minn jaf kemet nitru stupid, ġiġ xoxni. Nitkellmu hekk u. Imma ara tara mbagħad tiġi tajlek estetika ma jimpurtax. Eżatt. Ġiedi just hekk temmen fil-karattru. Like you. Character and brain, It makes a big difference, Tami. For sure. Onestament, jiena straight night, ġifieri mara sabiħa. Imma li she doesn't excite me intellectually. Le, u jien il-ħoss hemm a correlation naħseb bejn l-intelligenza u kemm tkun taf fis-sodna. Jiena 100%, yes, 100%. Umbat jek taf fis-sajjar? Dik xejn, dik xejn. Dik Xejn, no cooking? Nothing ever in my life. Il-mallija, meta konna ħoġu fil-mkien kellek plat wieħed taf tagħmel. Plat wieħed tiftaħlek bottuna. Tal-lilek tit patata u bajdibsa. Dak huwa il-platt tiegħi. Il-platt tagħha dik biss. Gourmet. Semmek wasalt. Sa dak iż-żmien, issa ma nafx ġara wara, ma dak iż-żmien. Le, hemm għadni. L-istess ħaġa. Fafert oħra mill improvement ma dik. Tuna fish, boiled eggs. U boiled potatoes. Eżatt, u boiled potato. Daqshekk. L-rweja. U forsi tiftaħlek dak il-fażola l-bojo daw il-fafa bin, zejja ħambossu wara ġifieri. Isma' min saqsa. Max. Inti kif jimxi? Sorry, għax kont Carlos. Ġiġi ċifuq. Jena ħarafti fuq is-serju sa. U ejja. Nżomma hekk? Nżomma na hekk inki. U għet tista ta' fuq serju koll, ma bħalissa. Jena xi ħaġa lil Max istja. Ejja. Għat esperjenza diskriminazzjoni. Le, tija. Għad esperjenza diskriminazzjoni.
Bizzabt di esperienza fuq xxuna. Le, da xit li, fil-futbol. Ħafna tipi ta' diskriminazzjoni. Ma fil-futbol dejjem nintaslu l-aħħar aħna pereżempju. Jiena kont tajjeb għalik, jien kont goalkeeper ta' Ġesu Kristu. Ovvja, għaliex iżob nattilu f'silla sopra ma Issa, raġuni, għala. Ma ta' miex differenza. Kont goalkeeper tajjeb. Mux bil-liba konna jiena u Andrew Hogg. Olli Benji. Mux bil-liba, l-istess. mux bil-liba jiena u Andrew Hogg. 30 sen ilu, imma konna jiena u Andrew Hogg fl-imkien, fl-istess klassi. Daqwa keepers. Anyways, diskriminazzjoni. Taf li tipo fuq da scenario ta' xow tagħna biss li ħassejt diskriminazzjoni. Flima sens. In-nies qegħdin jaraw l-affarijiet li nagħmlu aħna bħala which is obviously 100% joking u satire qegħdin jiddiskriminaw u qegħdin jistaġbu għall-alla li qed nagħmlu aħna. Imma eżatt l-istess ħaġa bl-Ingliż. Mhux problema. Dik alright, fuck it, għax għala Louis C.K. fuq il-television, it's fine, għax jizzat għandam comedian. Imma għala Max bil-Malti. Yes. Għax bil-Malti, zgur lost jax bil-Malti. Problema. Aħna ħanamlu, għedin nipjanaw live show. U ħassir, 18 Oktober, u pjanajnija ħanamlu għadċukkas. All right. And that's not necessary. Ċakkas il-mosta. Ċukkas. Ovvjament, aħna, ġifiri, we checked other places along the way, u anki għal-futur, u għedna ħana provaw nibnu relazzjoni ma' postijiet slowly. U batna, u koll ġifiri venues oħrajn, minn li t-kellimna, minn ma kellux interess, whatever, imma kienem in-nies li għedin jiddiljaw maħna, tal-età tista' tajtana, tal-ġenerazzjoni tana, li they understand the show, they understand it's comedy, they understand the good, I dare say, that we're doing for the comedic scene in Malta, u hekk. U vera kienu ħerqanin biex naħdmu fl-imkien, biex naħdmu xaġa fl-imkien u nimxu, just li da xogħol ġifieri, da ħantik il-flus. Bissa neddaħħu l gaj ġifieri, dan għajt. U once li jaddi mill-level tal-organizer għal-superjuri tagħhom. Emmek ġieli insertajna ta' fis. Ma sena dik legali. Le, mux ovvja, il-management. Enti kollok il-marketing manager. Minti jekk hemm post tal-kiri. Jekk hemm post tal-kiri. Ma jekk il-post tal-kiri. Jistaw jazlu ma jikroħxew le. Il-kappellan taħdejna hotel. Hija, ma kinti il-prinċipju tijak jgħid li. Jew teatru. Le, ma Abigail, il-brand hija l-brand. Il-prinċipju. Teatru differenti naħseb teatru. Le, samada, jien daġatilhom, teatru għadha ma provajniex. Jien daġatilhom. Tilhom, jiena nixtieq nipprova napplika. U nagħmlu l-manual darba live show. Imma ħanejdlek Max. U dak ħajdulna le żgur Alla. U jina ħannaqla panik ta' Ġesu Kristu fuq social media. Ħankun onest. Għax I'm sure it's about us being a bit too vulgar for what they're used to. Yes, ħanejdlek. Jiena per eżempju, jekk jiena niftaħ sala u ma rridx nikrija lilek għax naf li tagħmel nikxfu l-karti u it's vulgar. Yes. Fine. That is fine. Imma mhux imbagħad ġib l-Jimmy Carr, per eżempju. Eżatt, per eżempju. ġib, vera, Jimmy Carr, saħali għalli, mux huma. Jimmy Carr, isma jena Jimmy Carr fan kbir tiegħu, imma he's super vulgar. Mux hekk. Fan kbir, I love him to bits. He threads the line on mux political correctness. Mux hekk, biex ikunu ċari, isma jnamlu ċara, mux dak il-hotel, imma t-nejdu Jimmy Carr, għax Jimmy Carr ġi Malta. Eżatt, Jimmy Carr. Għanċem, mux anki, hemm ħafna comedians u ċerti jiġi huma vulgar naħseb Jimmy Carr. Le, naħseb Jimmy Carr l-iktar wieħed. Għax Jimmy Carr jina il-ġok imma full on. Full on, and we don't even tread close to him, Jimmy Carr. Ġifieri inti qed No one treads close to Jimmy Carr. Imma dana il-ċert li n-nis li jarawna li jitkazaw bix-xit li namlu aħna għax bil-Malti ma jitkazawx għax jgħidhom Jimmy Carr, għax jgħidhom Louis C.K., għax jgħidhom whoever it is. Ma dik għademek Shane Guinness, whatever, they will not worry about it. Imma għax bil-Malti di kostja problema, għax għatma smajnija hekk. Għatma rajnija hekk, imma problema
U għax it's close to home, ta' jiena l-aħħar darba konti għad fuq programm ieħor ta' fuq television u kien hemm insejt xilla jisima tal-Madonna ta' ċoqqa. Insejt xisima, anyways, Paulina Juice. I don't know. Clara Juice. Le, sorry, Marshall. Jane Marshall. U di għamlet, fi żmiena għamlet. Nafs, kella titlaq minn Malta. Kella titlaq minn Malta, pent għax tawa xebba xit, għaxi edha acting obviously, ġifiri, it's a fucking sitcom, whatever it is. Le, sitcom drama, li marret ma' qassisu. Li marret ma' qassisu, balla ħeslu panik. U għax aħna għamilna skit, wara li ġit Denis Gaffa, xammeni la s-sidġu fl-axħar. Skrupla. Rajta dik. Badu, miskom tistu. End bisseta mort ma' qassis. Jaqab, le. Miskom tistu. Ġifiri xi. Ġast tal-punt li, għax aħna din, tal-punt li aħna din konverzazzjoni free, konverzazzjoni astaċ unscripted, għalija dik kienet scripted, in-nis jisom jaħsbu li aħna damnu, sa jena xala zobbi mis-sidġu ta' Denis Gaffa. It's a joke. Apparti it's a joke. Imma out of all people, xie should understand. Eżatta, xie għaddit minna. Xie għaddit minna, taf li it's all bullshit. Issa jena apparti. Mbagħad iċemplu l-raġel tagħha. Mela, ċemplu l-Albert. U jgħu dal-programmi. Disgustanti. Bis-serjetà, bro, kellek il-marati jekk kellha titlaq minn Malta. Mela. Inti, ejja, man. This is din mind blow. Għax aħna ovvjament qed nitnejku bl-irġiel. Mhux hekk. Mhux qed nitnejku. You are satirizing. Xek, tantaw il-ġilsħan, jedin jaqaw għalija. Għana netnejku fuq daw. Nuqqas ta' edukazzjoni, sfortunatament. Mux hekk, ma dawru għalija. Imma tafxini, nuqqas ta' edukazzjoni, nuqqas ta' esperienza. Xini, huma affarijiet vera ġodda. U għadhom mux lesti għalija. Issa, sfortunatament. Għaw, qed tiġina tajjeb, intkom illi qed tagħmluhom issa tal-affarijiet għax qabel ma kellkomx ċans. Social media, isma'. Social media. Skada l-ħin. Carlos, skada l-ħin. Imma nixtieq kieku malaj jgħidin ħajqtonni. Xi ħadd jagħmel domanda lil JD biex nagħlqu fil-qosor. All right, zom. Jew anka JD lilu nnifsu. Għandi waħda tajba lik. Tfaqħilu. Serja ftit imma. Serja? Tida ftit jew tida. Faqqa s-sanaraw. Mela. Qatt kellek xi twemmin jew valur li bdilt u għaliex? Laka aħna profondi. Żgur mhux il-politika. Le. Għal-laburisti. Viva l-Labor. Stil kompletament differenti. Ħanisimgħu ktajt jekk qatt kellek xi valur. Ara, imma li naħseb kulħadd għadda minna. Mhux kulħadd jgħaddi minna. Le, ma di ħanejt jien partikolari naħseb kulħadd għadda minna. Jien kelli vizzju, ngħid kemm int pufta. U kemm int gay, u vera kont niddisprezza meta kont daġvi, illum il-ġurnata. Ma kont niddisprezza l-omosessuali? Ma kontx niddiskrimina, ma kont ngħid gay. Taf kif? Illum il-ġurnata I'm the total opposite. I have great naħdem ma lesbjana ġifieri. Lesbjana. Differenti. Ma jirnexxilux, jgħid argument serju, mod serju, ma jirnexxilux. Ġbidillek Kompli. Ila li xewweja kamona ma qabel ekkonna kulħadd għax inti qabel il-mentalità kienet jekk inti taħxini lili fil-flus hekk kien jgħidlek kemm inti pufta. Allura awtomatikament anka meljejn is-swed. Meta xatt meljejn is-swed, mela taf li automatikament is-suet tiddiskrimina kontrihom. Allura ġo moħħi hekk jiena u kondomt biha sakemm kelli dawk is-17-18. Imbagħad meta tifhem bdejt niltaqa' man nies u hekk anke Malta nbidlet imbagħad. Ħafna nbidlet żgur. Jiena vera nħoss id-diskriminazzjoni vera naqset minn dak il-lat. Żgur, il-listrina biċċaj. Kienet infused in me. Le, u anke li ħadd pjaċir li jima segwejċ Love Island dis-sena, pero I mean il-fatt li Love Island segwejtu għandhom ċaħġa. Nena ma kellix ċans, aħna mela aħna kellna ċans. Inti aħna kull Mela forget, jiena tafx nagħmel flok nara Love Island imur id-dar. Nagħmel is-silikon ma' sink. Ħaraħin, għadna raħjin. Kemm intbast, għaliex. Għala, le. Għalli għatrax TV u daqse. Kem fija layers dik il-risposta, bro. Dik għadda vera tajba. Imma għal-kollu trash TV u le.
Kifu joffru l-ek xer minnu tieħdu? Lalla Martina batni xaħġa hija. Guys, ħadna buzz. Isma jtidu tixtru l-karti batunna fuq Facebook. Namen. Yes. JD. Il-JD għattaj tixtri l-karti. Għadu kif id-dikjara li Ġibrin JD mislu kollox li fil-kartira l-JD. Skarti mu għantun. Daħlu f-sarma għal-ġamma. Il-galletta Fadal galletta, Għalatti fil-għallanċalata. Guys, grazie, ħadna buzz. Thank you, ħadna keġirana, very much. Keep it up, guys, keep up what you're doing. Proset. Tamlu bieċa xol. We call it congressilkom u kolla you're doing a very good job. Thank you. Good production, good content. Da t-sellim lek. Mela. Għabet morru, zom sekund. Inti għadak ma firmajtelom. Guys, mela, għawnek għadkom ġiġ karti blank. Tikbu domanda. Taħsbu f'domanda, mistoqsija li ħanżidu fil-pakket. Għannista warajkom. U tiffirmawa, please. Okay, all right. Issa, we have to say it out loud. Yes. Għana say it out loud, vera? Le, not out loud. No, memx għalfejn out loud. Memx għalfejn? Jek tittara. You want to say it out loud, say it out loud. Imma jek jista' jkun ġejdi, mux li, domanda nistaw nużaw, ok? Publikament, please, grazzi. Full faldi u għek, Ifem, mux ta' min. Skont jek għandkom xi domanda vera valida. Profonda. Kostruttiva, jinnaf. Faldi profondi? Jarek, taf xan ikteb jien. Ġili mort ma xaħat li kellu flepi faldi. Mara xija. Le. Xinġiviri għalix? Tkun domanda fuq il-level tal-oħrajn. Zomma, xan għalquni għajnejja. Ma nistax nerġa niftaħu. Ma nistax niftaħu għajnejja. Għal ikteb men, ma nafx, ta' jena gra. Diffiċli. Mela, waqt li għazbu ħanaqtaw. Eżat, il-waqta, Għambat terġa Narawkom il-ġimma d-dihla. Grazzi, proset. Musa najd, umbat. Thank you. Dana kien podcast vera hot imma vera tajja. U tkunu tafu fl-episodi ta' wara xinu ma l-mistoqsijiet ta' dat se jiffirmawhom. Yes, proset. Dak il-hanger ġejdi, rajta? Peppi għall-emil. Bajrona ektar Muxin, dejti. nejdinu. Ciao guys, thank you very much. Proset boys. Take Two tixtieq tirringrazzja lil Hansa Wines and Spirits, Ultimate, Nokla, Customize Nation, Snow White Meat and Poultry Market, Eden Cinemas, Fior de Vita, OK Home, VCT, CMYK,